Ix-xabla ta' onur li fis-sena 1800 ingħatat personalment minn Napoleon lill-ammiral famuż Franċiż Denis Decrès se tkun qed tiġi esebita għall-ewwel darba fil-Mużew Marittimu ta' Malta waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Museums by Candlelight. Museums by Candlelight, imtella minn Heritage Malta, flimkien mal-Kunsill Lokali tal-Birgu, tistieden lil pubbliku jesperjenzaw il-Mużew Marittimu, il-Palazz tal-Inkwiżitur u l-Forti Sant'Angelo f'lejla speċjali. Għaldaqstant, nhar is-Sibt li ġej 10 ta' Mejju, dawn is-siti se jkunu qed jilqgħu lill-viżitaturi bid-dwal tax-xema u mużika live, f'ħinijiet estiżi fejn dawn se jiftħu l-bibien tagħhom mis-7 ta' filgħaxija u jibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl. Il-qofol tal-avveniment se tkun ix-xabla għat onur Denis Decrès li ngħatatlu b'rikonoxximent għas-sehem tiegħu fl-imblokk tal-Franċiżi waqt li mexxa l-bastiment tal-gwerra Guillaume Mettel. One News tkellem mal-istoriku Ivan Cocker minn Heritage Malta li tana iżjed tarif dwar din ix-xabla unika li ġiet mixtrija fir-kant minn Heritage Malta riċentament. L-istorja warajha din ix-xabla għandha rabta kbira u konnessjoni ma' Malta. Fil-fatt ingħatat għal valur tiegħu waqt li kienet jaħdem fuq il-bastiment u jipprova jaħrab minn Malta waqt l-imblokk u dal-bastiment inqabad ukoll mill-Ingliżi u wara ġie msemmi HMS Malta. Ta' min jgħid li wara dan l-avveniment fit tmiem il-ġimgħa, il-Mużew Marittimu se jkun qed jagħlaq għat-tieni fażi tal-proġett ta' restawr fil-31 ta' Mejju. B'aktar dettalji dwar dan jingħataw iżjed il-qudiem.